Fuq stedina tagħhom is-sibt wara nofsinhar, il-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' mal-Kamra tal-Kummerċ Awċija. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Grech qal li laqgħat bħal dawn importanti li jsiru b'mod regolari. Qal li dwar Għawdex hemm bżonn dialogu kontinwu ħalli jiġu diskussi l-iżvantaġġi permanenti li għandha din il-gżira. Michael Grech qal li bħalma negozjanti Awċini jridu jinvestu f'Għawdex, daqstant ieħor irid ikun hemm impenn u rieda politika minn min qed imexxi l-pajjiż biex jiġu indirizzati l-isfidi li għandha l-Gżira Awċija. Grech qal li Għawdex għandu bżonn strateġiji differenti minn ta' Malta u biex jiġu indirizzati l-isfidi tal-Gżira hemm bżonn ta' time frames speċifiċi. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dik it-talba tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija hija l-karba li l-Partit Laburista qed jisma' minn oqsma differenti. Joseph Muscat qal li dan ser ikun l-impenn ta' gvern ġdid. Tenna li biex jiġi mħares dan l-impenn gvern ġdid ħajkollu persuna politikament responsabbli mit-twettiq tar-roadmap u li jinżammu it-time frames. Joseph Muscat qal li l-manifest tal-Partit Laburista juri kif se tingħata mbottatura għal ħolqien tax-xogħol f'Għawdex bi programmi speċifiċi. Dan ser isir fost l-oħrajn bl-iżvilupp ta' cruise liner passenger terminal f'Għawdex li bis-saħħa tiegħu jinfetaħ suq ġdid turistiku immirat għal Għawdex. Madan Joseph Muscat qal li gvern ġdid ser jimplementa programm ta' inċentivi għal kumpaniji ta' cruise liners li lesti li jagħmlu żewġ waqfiet f'Malta u f'Għawdex. Joseph Muscat qal li gvern ġdid iqis il-possibilità li jerġa' jiddaħħal is-servizz tal-helikopter u permezz ta' Public Service Obligation jintroduċi servizzi veloċi bejn l-imġar u l-inħawi tal-Belt Valletta. Fl-istess waqt Joseph Muscat qal li gvern ġdid ser ikompli jistudja l-possibilità li jagħmel mina bejn Malta u Għawdex.